F'Malta u Għawdex 2 minn kull 10 jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u bbażati fuq studju Ewropew urew illi fl-2021 aktar minn 20% tal-popolazzjoni ta' pajjiżna tinsab f'riskju ta' faqar u qed iħabbtu wiċċhom ma' sfidi finanzjarji kbar, ċifri li qed jiżdiedu minn sena l-oħra. Fil-maġġoranza tal-każi sfortunatament insibu lil persuni li għandhom il fuq minn 65 sena b'aktar minn 29% minnhom f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Filwaqt li aktar minn 23% tal-persuni li qed iħabbtu wiċċhom mal-faqar huma tfal taħt 18-il sena. Ir-rapport maħruġ mill-NSO wera li żdiedu l-persuni li ma jifilħux iħallsu ġimgħa vaganza l bogħod mid-dar, żdiedu l-persuni li għandhom l-arretrati fuq il-kera tad-dar jew kontijiet tad-dawl l-ilma. Żdiedu dawk il-familji li ma jifilħux finanzjarjament isaħnu djarhom fix-xitwa b'mod adegwat. Żieda wkoll fl-ammont ta' persuni li ma jeffordjawx jagħmlu xirja ħwejjeġ biex ibidlu l-qodma. Żdiedu dawk il-persuni li ma jifilħux jagħmlu kapriġġ żgħir għalihom infushom. Żieda wkoll f'dawk l-individwi li ma jeffordjawx jiltaqgħu mal-familja jew ħbieb għal ikla darba fix-xahar. Sansitra żiedu dawk il-persuni illi ma jifilħux iħallsu għall-internet. Din hija s-sitwazzjoni li sas-sena li għaddiet kellna f'Malta u Għawdex. B'kull ma jmur in-numri qed jiżdiedu minflok jonqsu.